Seba snin, gvern laburista immexxi minn Prim Ministru Joseph Muscat it-trasforma lill-Għawdex f'mutur ekonomiku li wassal għal ħolqien ta' xogħol għall-Għawdxin stess. Ir-ritmu ekonomiku ta' qabel 2013 kien dajjef bid-distakk ekonomiku soċjali bejn iż-żewġ gżejjer kompla jiżdied. B'kuntrast, ċifri uffiċjali juru li tkabbir ekonomiku f'Għawdex qed jaqbeż lil dak f'Malta. Il-prodott domestiku gross Għawdxi kiber bi 13%. L-ogħla rata fl-istorja. B'Muscat fit-tmexxija, Għawdex ra wkoll bidla strutturali kbira. Il-valur miżjud tas-settur tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni huwa kważi tliet darbiet dak fl-2012, waqt li s-settur tas-servizzi professjonali u tekniċi huwa aktar minn 5 darbiet akbar. Naqas is-sehem tal-amministrazzjoni pubblika u tal-kostruzzjoni u kiber ħafna l-qasam tas-servizzi professjonali u tekniċi, indikazzjoni li l-kwalità tax-xogħol f'Għawdex qed titjib. Ressaq lejn Għawdex investiment ġdid bil-ftuħ tal-Iskola Medika ta' Barts u ċentru ta' innovazzjoni u riċerka. Kull ġimgħa żdiedu madwar 13 Għawdxi b'impjieg, ifisser lillum f'Għawdex hemm aktar minn 3,000 Għawdxi b'impjieg mill-2012. Fosthom 1,000 mitruħ fis-servizz professjonali, kważi 700 oħra fis-settur tal-bejħ u t-turizmu, madwar 150 aktar fil-manifattura, 180 aktar fis-servizzi kreattivi u 140 aktar fl-IT. Irdoppja wkoll ammont ta' vetturi li qasmu lejn Għawdex b'aktar minn kwart ta' miljun Malti jażlu li joqogħdu Għawdex għal aktar minn lejl, magħhom aktar minn 220,000 turist. Il-qabża ekonomika f'Għawdex waslet biex tjieb ħafna dħul tal-Għawdxin, tant li ż-żieda fl-aħħar sena kienet kważi tliet darbiet dik tal-2012. It-tkabbir ekonomiku laħaq ukoll lil dawk l-aktar vulnerabbli, bl-Għawdxin fuq il-kotba tal-qatt joqsu minn 736 għal 153. Dawk fuq il-benefiċċji soċjali naqsu b'aktar minn 40%, waqt li dawk f'riskju ta' faqar waqgħu taħt 16%. Dawn ir-riżultati pożittivi jispjegaw għaliex b'maġġoranza qawwija l-Għawdxin appoġġjaw lill-Partit Laburista fl-elezzjonijiet li għaddew. U għalhekk il-legat ta' Joseph Muscat f'Għawdex huwa l-bidu ta' ekonomija ġdida b'investiment barrani, eluf ta' impjiegi f'Għawdex għall-Għawdxin u spirtu ġdid ta' intrapriża u tiġdid soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.